U nilqawkom lura, se nkomplu bil-programm tagħna ta' kuljum dejjem mistiedna interessanti, llum għandna suġġett ieħor partikolari illi se nitkellmu fuq fil-fatt għandi żewġ xebieb tiegħi għandna lil Dilin Farrugia u ġveru mill-Fundazzjoni għall konservazzjoni tan-naħal. U għandna wkoll il-Christabel Sherry li hija kantanta, attriċi, nisimgħu fuq ir-radio diversi pariri li tina u ġveri xinti ukoll. Fakkarni x'inhu t-titlu? Jiena Emotional Literacy Educator. Naħdem kemm għal saħtek ili dal-aħħar 3 snin. U issa tikkollabora wkoll ma' din il-fundazzjoni. Għax jiena l-affarijiet li jistgħu jgħinu lil ħaddieħor iqajmu ċertu awareness, ovvjament għal-qalbi ħafna, għax dejjem ngħinu lil ħaddieħor u nraw in-nies. Kif is-sajf? Diku kelli nsaqsikom fuq is-sajf. Qegħdin fis-sajf ovvjament kważi f'nofs Lulju. Tħobbuh is-sajf jew? Jiena nipprova ngawdi l-baħar u kemm nista'. Jew anke nipprova fejn kolli ċans imur niċċafċaf ftit. Għan-namra għal din in-namra tiegħek f'din il-fundazzjoni, pereżempju jgħin iktar is-sajf jew? Fil-fatt is-sajf jew ħallik iktar tranquill. Għan-naħal huwa perjodu fej forsi l-inqas li jsib ikel. Għax napprezzaw li n-naħla Maltija tiekol fuq il-fjuri, fuq in-nektar tal-fjuri u ovvjament is-sajf Malti huwa sajf niexef, ma jkunawx ilma għal daqstant il-fjuri jkunu daqsxejn limitati. Kif ħassejtu il-bżonn illi tinħoloq din il-fundazzjoni? Il-fondazzjoni nibtet minn kont qed nagħmel il-riċerka tal-masters tiegħi, tajjeb kien fuq sewwa sew il-ġenetika tan-naħla Maltija, għax f'Malta forsi mhux kulħadd jaf illi għandna naħla tal-għasel hija endemika għall-Gżejjer Maltin, tinsab biss fil-Gżejjer Maltin, u waqt dan il-vjaġġ tal-istudju tiegħi nibtet din l-idea biex flimkien ma' naħħal. Kollox l-idea tiegħek din. Le, konna jiena u naħħal ieħor Ebner Jones nsellimlu minnaw li wkoll jagħmel parti mill-fondazzjoni u għedna nagħmlu xi ħaġa prattika għall-konservazzjoni tan-naħla Maltija. Għax fl-aħħar mill-aħħar tagħmel parti mill-biodiversità Maltija, insibuha biss fil-Gżejjer Maltin, jekk nitilfuha mill-Gżejjer Maltin. Din hi xi ħaġa unika li hemm rabta verament sabiħa mal-Gżejjer Maltin, forsi jkollna ċans titkellem daqsxejn fuqha, vera tmur fil-bot u jekk ma nieħdux sieba sfortunatament nilfuqha. Imma kif għażiltu da suġġett partikolari fl-istudji tiegħek għax mhux suġġett li mhux pjaċevoli, imma mhux ħaġa li jattrattak daqshekk. Kien proġett li rajtu attrajenti jiena u ħsibt li stajt nagħti kontribut ukoll għal Malta u għall biodiversità Maltija u għall ġenerazzjonijiet li ġejjin u minn hemmhekk nibdet dan il-vjaġġ li issa ssawwar do diversi inizjattivi wkoll se jkunu titkellmu fuqhom. Fil-fatt hemm diversi inizjattivi, diversi attivitajiet, pereżempju f'Settembru di importanti, Settembru tas-sena li għaddiet 2024 Malta ddikjarat l-għasel Malti bħala nazzjonali. Il-naħla tal-għasel Maltija bħala l-insett nazzjonali. Bħalma nsibu l-asfur nazzjonali, il-meril, kulħadd jaf bil-meril, u widnet il-baħar, il-pjanta u s-siġra tal-arar. Hemm ukoll il-bużaq li forsi ftit jafu li wkoll hija l-ħuta nazzjonali ta' Malta. Hemm ukoll issa ma' din ix-xirka ta' flora u fauna biex ngħidu hekk l-insett nazzjonali ta' Malta li huwa n-naħla Maltija. Illi konna l-fondazzjoni wara din l-inizjattiva tajjeb u issa ħassejna l-bżonn illi dal-arfien nibdew ukoll intuħ lil-tfal nedukaw eżattament lil forsi ġenerazzjoni daqsxejn iżgħar permezz tal-proġett li għamilna flimkien mal-Kunsill Nazzjonali tal-Volontarjat permezz tal-proġett tajjeb u ħsibna li nagħmlu dawn il-kanzunetti dedikati mirati għat-tfal. Għawek fejn tidħol Christabel li flimkien Christabel tagħmel parti mit-tim kreattiv. Ġekelkom konoxxenza jew mbagħad dawn il-kanzunetti. Dawn il-kanzunetti u anke sallum il-ġurnata wkoll Christabel tgħinna biex bħala volontiera kważi fil-fondazzjoni qed tmur fl-iskejjel pereżempju tagħmel attivitajiet masfal biex inkomplu nżidu dal-għarfien fuq in-naħla Maltija. Għax peress timdorrija ma' tfal jiena minn 30 sena nagħlem fl-iskejjel u in the meantime speċjalizzajt social emotional mental health allura darak li ħafna somma dejjem nimxi l-qoddim. Għandi way ma' tfal tipo
Imma di kienet xi ħaġa li dejjem xtaqt nagħmel jiena li jkolli kanzunetta oriġinali għal mat-tfal għax tant inħobbhom it-tfal li ovvjament il-kanzunetti tat-tfal tista' tasal iktar mat-tfal b'kanzunetti tat-tfal. U ġejt ikkuntattjata, kienet sorpriża, li ġejt ikkuntattjata minn Dylan u Abner u għattillallu vera di għax għall-ewwel laqas bdejt nemmen għax taf kif. Isak ħolma li tkun qiegħda tberrem f'moħħok li xi darba tittamilha. U f'daqqa waħda tasalek. Waslet. U l-lirika li tinkitebek fuq dan mill-istudji tagħkom stess qed nimmaġina. Aħna bil-proċess li għamilna dawn il-kanzunetti ħajkun hemm tlieta varajna tnejn diġà. Konna interess u l-idea tagħna, pereżempju, għandna l-ewwel kanzunetta hija fuq in-naħla Maltija u ħlaqna dal-karattru in-naħla Katerina, sal-maskot tal-fondazzjoni. Fil-fatt fil-jum dinji Fil-jum dinji tal-varajni hija Proset. Illi kien fl-20 ta' Mejju. Proset. Fattet nisimgħu din il-kanzunetta. Ħan nisimgħuha. Tant il-maħinset, sewdin u daqxej sufi u wizar minn farfett. Din il-naħla Maltija, tarafa minnu fiħ, għax tħobb id-dur mal-pjanti u tagħmel ħossa bih, ħossa bih. Biz, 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 tagħmel in-naħla fuq fjura rosa, fuq fjura kaħla. Biz, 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 perfekt minn ħajja u ta' waraja jagħmlu l-istess. Biz, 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 tagħmel in-naħla fuq fjura bajra, fuq fjura safra. Biz, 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 perfekt minn ħajja u ta' waraja jagħmlu l-istess. In-naħla Katerina sabiħa Maltija, kuljum taħdem għalina minn filgħodu sa flaġija. Ittir minn fjura l-fjura biex tagħmel għasel bnin, ħabiba tan-natura u tagħna tfal ħelwin, tant ħelwin. Biz, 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 tagħmel in-naħla fuq fjura rosa, fuq fjura kaħla. Biz, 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 perfekt minn ħajja u ta' waraja jagħmlu l-istess. Biz, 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 tagħmel in-naħla fuq fjura bajda, fuq fjura safra. Biz, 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 perfekt minn ħajja u ta' waraja jagħmlu l-istess. Hija ħelwa dik. Min jaf kemm jieħdu gost bihom daw it-tfal. Qed ngħid il-Kristabel illi huma mirati għat-tfal, imma anke jiena Le, Kristabel tidher li qed tieħu gost kanta għal xewa kantatinna Jiena live. nħobb minn dejjem kont inħobb il-nursery rhymes jiġifieri tat-tfal u jiena fil-fatt fil-passat fuq Education 22 kellna programm jismu Bookmark u kont inkanta l-kanzunetti kollha bil-Malti tan-nursery rhymes. Wow, proset. Konta minnhom inti tiktibhom inti. Kien kiteb il-lirika ġew Julian Farrugia. Alright, ġew, nsalmulu. Dawk vera kienu ħelwin u konna minna anka fil-video, tista' tajt il-video klip. Għalma rajna ankissa da il-kanzunetta. Din l-kanzunetta hija kompożizzjoni ta' Michael Piscopo taħt il-gwida edukazzjonali tal-prof Susan Piscopo. U kanta Felicien Brinkat din il-kanzunetta. Hija dedikata fuq naħla Katerina dal-maskot li krejna tan-naħla Maltija. It-tieni diska għok fejn ħadsib it-tim ta' li kien jinkludi fih Kristabel li kienet il-kantanta, Rita Paċ. Din l-ewwel waħda. Din l-ewwel waħda. Din l-ewwel waħda Felicien kienet. Mela. Felicien di kienet, Felicien. It-tieni kanzunetta kienet. Nċeknu leħenna, ħabba biex tiġu ċkejkni. Ma raftix. It-tieni kanzunetta. Hija fuq in-naħla tal-Asja li hija wkoll Dakar, Pollinator. Tajjeb, allura hija fuq it-tieni diska biex nżidu dal-arfien li jisma' naħla tal-Asja li hija wkoll Pollinator. U għek fej jidħol it-tim kreattiv li fost l-oħrajn hemm fih Kristabel, illi kienet il-kantanta ta' diska, Rita Paċ ħadeħsib il-lirika, u Augusto Cardinale l-kompożizzjoni. Il-kompożizzjoni. Għandna wkoll din il-kanzunetta? Mela. Għandna wkoll, Melissa. Għammi. Katerina tul u tiġbor il-mela u trab li f'kull fjura dan jinsab. Araw ftit kemm għandna ġuħ jistedinna l-warti fuq bil-kuluri jitbismulna tal-għajnuna ipattulna. Festin tista' tara
النحلة كاترينا لا ريس جالب سين شحلة وبيك يستدونا الورد كتير حيرونا بالشمع يبدأوا ينمروا الوكي يحضن ذكرون الشلال Proset, żewġ kanzunetti Halloween li żgur it-tfal jieħdu gost bjew naħseb anki aħna u dawk it-telespettaturi kollha li qed isegwuna llum qed jieħdu gost jisimgħu anki dawn il-kanzunetti li propju l-Fundazzjoni nidiet fil-xhur li għaddew. Ġibtilna U jgħinhom ukoll, skużani qed interrompejtek, fil-Malti hu. Ekku, Għax vera, inti vera, il-kanzunetta importantissimo. ħatejnek kif tittartikjola ovvjament, anka min ikollu speech difficulties ħajjejnu iktar hu Ekku, bil-kanzunetta, jiġifieri Interessanti tassew. Għandkom iktar kanzunetti? Iwa, ħanveraw l-axar waħda f'din it-triloġiji ta' Alright, kanzunetti. Fl-24 ta' settembru, dak 24 ta' settembru, wara jsus-sajf, insomma. Ekku, Kull deħli l-anniversarju. it-tfal l-iskola kważi. Ta' meta naħla Maltija saret is-sena l-oħra l-anniversarju, għax kien l-24 ta' settembru, u d-darba tkun fuq jisima l-għani tal-ispeċi nazzjonali, aħla u sħaba, ġivra tkun issa iktar fuq l-ispeċi nazzjonali fostom naħla Katerina naħla. Ġalesta rekordjata di? Iwa, ġalesta, Da fuq l-iskaffa, issa ta' biex jasal iż-żmien tagħha. Ġibtinna xi aħsel hemmhekk Di nara. esklusiva ġifiri. Eħellu waqt il-programm ta' kuljum. Il-programm għada ħajkonna available dal-asel illi u għasel Malti, ġifiri produċut Malta, ma mux biss, u għasel li u koll produċut minn naħla Maltija. U permessa donazzjoni li kollu ser ikonet imur għal-fondazzjoni biex inkomplu namlu inizjattivi għal-konservazzjoni fostom per eżempju proġetti edukattivi kifet najdu u li kollu kifet najdu imur għal-konservazzjoni. Eżatt. Fil-fat bħalissa dej pjant nedija ta' proċess lejn pjana l-azzjoni għal-konservazzjoni tal-insett nazzjonali, u ġvera, xed jisir? Issa illi n-naħla Maltija saret l-insett nazzjonali, ħsibna illi issa jkun hemm pjantazzjoni konkret biex jisa mhux tibqa' fuq il-pejp, fuq il-karta, din id-dikjarazzjoni imma naraw permessa konsultazzjoni pubblika tajjeb li ngħidu pubblika u dawk l-stakeholders kollha interessati biex naraw b'mod konkret x'jista' jsir x'inhuma l-passi li jridu jittieħdu l-opinjonijiet ta' kulħadd u nsawru dan il-pjan strateġiku għażmien li ġej ħalli nikkonservaw il-biodiversità Maltija li sfortunatament rridu nieħdu ħsieba għax jasal żmien fejn. Xi sit jew inkella jien naf xi paġna fuq il-medja soċjali forsi fejn wieħed jista' jsib anki ħajja l-tfal jidħlu biex jitalmu aktar jiskopru. U anke forsi għal dawk li jkunu jistgħu jagħtu daqqatit u jkunu jridu jgħinu. Proset, kont se nsaqsilek fil-fatt. Ma jiddejqux approċċawna li tagħna huwa naħlamaltija@gmail.com jew nkella fuq il-medja soċjali tagħna Fondazzjoni Konservazzjoni tan-Naħla Maltija jew bl-Ingliż Foundation for the Conservation of the Maltese Honeybee tajjeb. U għandkom il-paġna kif aħna, ġifieri paġna Facebook, Instagram tajjeb isibuna jibatulna messaġġ, email u aħna nkellmuhom lura u anke forsi dak li jkunu kun jistgħu wkoll jissapportjana permezz. Ikun hemm nies interessanti jekk jikkuntattjawkom? Iwa jkun hemm dejjem ukoll hemm individwi li jkunu jistgħu jikkontribwixxu fil-limitazzjonijiet tagħhom ovvjament din hija għaqda volontarja tajjeb kull min josem fil-fondazzjoni jagħmilha b'mod volontarju tajjeb u jkun hemm min japproċċjana u iktar kemm ikun hemm iktar il-messaġġ jasal. Naħseb Kristabel llum li qiegħda magħna insomma saret intiża wkoll. Mhux vera u tagħti s-sem tiegħek kif din il-fondazzjoni apparti li inti bdala ħafna affarijiet. Ekku. Nirringrazzjakom ħafna naraw anki xi ritratti fuq l-screen bħalissa dik hija n-naħla Maltija u xek. Ekku dak ekku. Għalmin forsi ma jafx in-naħla Maltija hija mhux forsi dik in-naħla li naraw forsi fil-medja bl-istrixxi sofor. Imma naħla Maltija naħla daqsxejn iktar skura, m'għandix dawk l-istrixxi sofor
li tipikament nassoċjaw man-naħal tal-għasel tajjeb. All right. Grazzi ħafna Dylan Farrugia u anke lil Kristabel Xerri, kantanta, attriċi, insomma tisimgħu sa sekwiet ukoll fuq il-radju waqt l-intervent ta' dar kellna l-saħtek. U nirringrazzjakom ħafna tal-li ġejtu għaw, jiena nawguralek għall-Fundazzjoni lilek u l-tim kollu li għandek u komplu edukaw l-tfal tagħna u l-Maltin Lawċin kollu dwar dan is-suġġett interessanti, naħla Maltija. Kanzonetti qegħdin fuq YouTube channel, ovvjament. Importanti, iva, jistgħu jsibuhom hemmhekk fuq YouTube. Bitlu fuq YouTube u daraw il-kanzonetti. Fi żmien tas-sajf issa forsi tfal ikunu d-dar, forsi dak li jkunu ġenituri jitalmuhom. Mela, se morru għal ħsieb tal-jum